it-talent m'għandux barrieri. Dan ħareġ fid-der waqt intervista li kellna mal-artista Marija Elic, illi għada kif ippubblikat ktieb li fih numru ta' xogħlijiet ta' artisti illi għandhom nuqqas ta' dawn. Permezz tal-arti tagħhom, l-udjenza tkun tista' tara l-immaġinazzjoni f'kuluri mżewqa ma' teknika li tagħti stampa tal-interpretazzjoni tal-artisti. Marija li tispira ferm in-natura qalet li minkejja li għandha nuqqas ta' dawl hija għandha immaġini ta' dak li tħoss madwarha. Spjegat kif l-arti tagħtiha sens ta' sodisfazzjon u kuntentizza sabiex tbitter dak li tara permezz tal-immaġinazzjoni tagħha. Li meta dik il-ħmura ta' filgħaxija aħna lqawna fuq il-ħmura ta' filgħaxija lesti żwiemra t-tiġrija. Mhux vera. Allura iktar tpinġi iktar bil-qalb u iktar jinżillek balzmu, ngħidu hekk, għax vera sabiħ. Li kieku taraħ isbaħ. Ma jien xorta nħossni qed narah f'moħħi għalkemm mhux bajnejja mhux hekk. Ma xorta nħossni happy. Marija li tagħmel parti mill-Visual Non-Visual Network qalet li kien dan in-network illi jena tiskopri t-talent tal-arti. Illa tbitter 7 snin, spjegat kif il-kuluri li tażel ikunu ġejjin mill-memorja tagħha ta' meta kienet iżgħar u fil-fatt il-kuluri li sibhom fin-natura huma l-aktar għall-qalba. Allora jiena bekk nkun qed naħseb għal ħafna kuluri, ix-xemx pereżempju, ix-xemx safra, imma x-xemx tant tkun tleq illi tkun kulur id-deb, vera tkun sabiħa. Jien niftakar ftit żgħira għalkemm xorta nimmaġina iktar hu mhux hekk. Allura aktar jidher sabiħ meta inti tpenġi tajt inħossni veru il-moral tiegħi ikun il fuq. Marija kienet irregalat pittura lil Port Ħieles fejn ilha taħdem għal dawn l-aħħar 29 sena u li għatuha s-sapport tagħhom biex tkompli timraħ fit-talent tal-arti.